ħabret il-mewt eks ministru laburista u kittib li no spiteri dan fleta ta' 76 sena. Spiteri mit wara li ħabbat wicċu mal-marda kifra tal-kanċer. li spiteri studja fil-liċeo ta' Malta u fil-Universita ta' Oxford minn fejn gradwa fil-politika u l-ekonomija. Lino spiteri daħal fil-parlament fleta ta' 23 sena fi żmien il-kwistjoni politika religjuza u dam mill-1962 sal 66. Wara li ġilura mill-istudju tijaw minn barra u mexxa l-Bank ċentrali u reġa tela fil-Parlament fl-1981. Post il sa samartira mill-politika fl-1998. Fl-1996 Spiteri serva bħala Ministru għal finanzi l-politika ma kienitx l-unika qasam li involva ruħu fija Spiteri Uwa kiteb madwar 110 novelli li jitkelmu dwar il-realizmu soċiali. ħareċu kol tledġa britta poezija u romanz soċio-politiku u għajnata l-Premju Nazjonali tal-Ktib għan novelli u Romanzi fl-2005. Fl-2008 kien inata ġih il-Republika. Uwa kien nizzewaċ il-Vivien fl-20 ta' Awissu u kellom erba t Noel, Bertrand, Lara u